Diversi opinjonisti fil-gazzetti tal-ħadd infexxew f'attakk aħrax fuq il-Partit Laburista. Ewlenin fosthom kien l-eks editur tal-Malta Independent, Noel Grima, li qal li l-aħjar interess għal-Malta ikun jekk il-Prim Ministru Robert Abela jirriżenja. Huwa qal li jekk il-Prim Ministru jara x'ġej għalih mhux se jibqa' bid-daħqa fuq wiċċu. Grima sostna li dak li qed iwiegħed il-Partit Laburista brabta mal-benesseri ma jistax ikun iktar il-bogħod mill-verità. U għalhekk qal li n-nies li jaħdmu mal-Prim Ministru jridu jinżammu kontabbli għal dak li qed jagħmlu u issa m'għandhomx fejn imorru jistaħbew. Intant qal li jekk il-Partit Nazzjonalista jitlef l-elezzjoni ikun tort tiegħu għax skontu Robert Abela ħa ammont kbir ta' żbalji. Kompla jgħid li biex Malta timxi l quddiem il-Partit Laburista irid jitlef u jekk Robert Abela jerġa' jieħu tmun ta' Prim Ministru, il-progress ta' pajjiżna se jieqaf. U għatem jgħid li dawn it-13-il sena ta' infern taħt Gvern Laburista iridu jieqfu. Sa dan it-tant Manuel Delija, l-ex-Chief of Staff ta' Ostingat u fundatur tal-Għaqda Estremista Nazzjonalista Repubblika, kompla b'sensiela ta' attakki fuq il-Partit Laburista. Fil-fatt fuq il-Gazzetta Sunday Times qal li l-eżitu ta' din l-elezzjoni jista' jkun li tispiċċa id-demokrazija. Tenna li wara li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali fl-2022 skontu ma saru l-ebda riformi la fil-governanza u lanqas fit-trasparenza. Saħansitra qal li dawn intessew kompletament. Minkejja li Gvern Laburista investa fost l-oħrajn fl-akbar ftehimiet kollettivi għal ħaddiema fil-qrati Maltin u nħoloq il-Kummissarju għall-Istandards fil-Ġudikatura.